L-ekonomista Robert Borg jemmen li l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Gvern it-tnejn b'investiment ta' 900 miljun euro se jkompli inċentiva l-investiment. Ma dan l-istazzjon huwa qal li l-miżuri se jserħu ras in-negozji. Dawn huma kollha miżuri li fl-aħħar mill-aħħar l-iskop tagħhom huwa li jinċentiva l-investiment, jinċentiva l-fiduċja fil-pajjiż u allura joħloq il-klima li l-investitur ikompli jassigura li l-Gvern qisu bħala partner tiegħu. Semma li dan mhux biss eżerċizzju ta' tqassim ta' flus bla doġġ iżda investiment fin-nies għaliex il-Gvern qiegħed jafdal lill-poplu sabiex ikun huma li jmexxu l-ekonomija l quddiem. L-injection ta' flus fl-ekonomija ħajfislu biss flus imma flus relatat ma' investiment u dan huwa importanti u hekk nassiguraw li nerġgħu nibdew nkabru l-employment fil-pajjiż, ikunu aktar flus fl-ekonomija, ir-rota il-multiplier effect terġa' tibda tinħass, ir-rota ekonomika tibda ddur u allura l-investitur jista' jibda jieħu dak in-nifs neċessarju biex jerġa' jibda jara tkabbir li kien ra f'dawn l-aħħar snin. Wara li fl-aħħar snin in-nefqa medja mill-Maltin f'Malta kienet ta' madwar 50 miljun euro, l-ekonomista Borg qal li l-miżuri li tħabbru it-tnejn fil-għaxija se jagħtu lok għal spinta fid-domanda domestika. Dan fost oħrajn bl-iskema ta' voucher ta' 100 euro għal kull persuna minn 16 sena l fuq. Dawn kollha ħajwaslu biex ir-rota ekonomika tibda dur mill-Maltin stess. L-iskop tal-Gvern huwa ovvjament dak li kemm jista' jkun il-Malti, nies vulnerabbli jintlaqtu mill-inqas. Ta' diġà miżuri kbar, rajna miżuri kbar mill-Mort Enterprise illi seħħew fix-xogħol li għaddew. Issa din naraw pjan ta' stimolu li laħaq kważi l-biljun euro. U dan kollu allura ħajni di situazzjoni fejn dak il-flus li l-ekonomija għandha li r-riżulta li anke d-depositi tal-banek żdiedu jibdew isiru aktar available għall-investiment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.